B'nofs qalb kellna nieħdu din id-deċiżjoni li wara 40 sena inħallu l-forn li kien fetaħ missierna turu. Hekk sostna magħna Marko Mikallef wieħed minn 3 aħwa li matul is-snin mexxew Arthur and Sons Bakery, l-aħħar forn li kien fadal f'Birzebbuġa. U spjega magħna kif missieru Arthur Mikallef magħruf aħjar bħala Turu tal-Ħobs kien niżżel il-familja tiegħu mir-raħal ġdid għal Birzebbuġa fl-1980 fejn kien beda bi-snack bar sakemm fl-1984 fetaħ il-forn. Inna 40 sena u hekk. Sinna parti minn Birzebbuġa naqra iktar minn 40 għax konna bdejna b'restorant u bar qabel u mbagħad flejti ftaħna missieri fetaħ il-bakery. Kif tgħidha u mbagħad bqajna għaddejjin sadlhom. Wara mbagħad waqa' kollox f'idejn l-aħwa Mikallef fejn baqgħu mexxu l-forn sal-ġurnata tal-lum. Eventwalment ma' żmien l-aħwa bdew jikbru u ħadd mit-tfal tagħhom ma ħa l-istess linja ta' xogħol. Dan apparti li aktar kemm għadda żmien l-istil ta' ħajja tal-Malti inbidlet u matul is-snin li tsir aktar diffiċli sabiex tkompli għaddej, speċjalment f'dan is-settur li jirrikjedi fih sigħat twal ta' xogħol qiebes u impenjattiv ferm. Kien hawn missieri fil-bidu mbagħad ġejna bejt tliet aħwa. Inna minn bit-tliet aħwa minn 1990. Marko Mikallef kompla jgħid li hu flimkien maħutu u ma grati ħafna lejn il-poplu kollu ta' Birzebbuġa li sa minn dejjem kienu jmorru jinqdew bis-servizzi tagħhom kemm għal xi festin jew għal ħobża ta' kuljum. U kompla jsostni li jinsabu ferm kburin li l-prodott tagħhom dejjem kont issibu fuq il-mejda tal-ikel matul is-sena kollha. Net News tkellem ukoll ma' xi residenti li stqarrew li se iħossu n-nuqqas tal-forn f'Birzebbuġa u ftakru f'kemm il-darba darhom għall-mejda tal-ikel bħala familja u gawdew il-prodott ta' Arthur and Sons Bakery. Bosta ddeskrivew l-istess forn bħala simbolu u ikona tar-raħal ta' Birzebbuġa għaliex għal snin twal dejjem inqdew bl-aħjar mod possibbli. Huma rringrazzjaw lill-familja Mikallef tal-ġenerożità tagħhom għaliex dejjem taw lajnuna lil laqdiet volontarji f'Birzebbuġa kif ukoll ma' bosta nies fil-bżonn. Grazzi lil kull min uża s-servizz tagħna minn għadna konna naqduhom. M'hemmx xi ngħid iżjed, ħafsa ta' qalbu. Matthew Polidano għal Net News.